L-eks Ministru Nazzjonalista Joe Cassar ma ħallax xal-karozza li mar jixtri minha Joe Gaffarena. Żvelat dan il-Malta Today fis-storja pubblikata fil-ħarġa tal-erba' l-għada li Joe Cassar ammetta għall-ewwel darba li rċieva donazzjonijiet mingħand il-familja li ilha xhur twal ċentrali fil-kampanja tal-Partit Nazzjonalista. Tul il-jum ta' tlieta Cassar der skomdu jwieġeb dwar is-suġġett. Però ma naħsibx li dan huwa foru qed nitkellmu fuq il-budget tal-bieraħ illi ondi hekk mingħajr hekk tissaqsuni dat tip ta' affarijiet. Skużaw. Ir-risposta tajta u m'għandi l-ebda problema li tikbhom lil miktub u nirrispondi. Dak li jiena ħadd minn Gaffarena għandu l-irċevuti tiegħu għax kien fil-kuntest tal-Partit Nazzjonalista. Donazzjonijiet savejna fina mhix xi ħaġa illegali. Minn dak li publikat il-Malta Today inqas minn 24 siegħa wara din id-dikjerazzjoni, ir-riżulta li Cassar mar għand Gaffarena biex jixtri karozza lil bintu u ma ħallsux. Skont Cassar Gaffarena beda jirrifjuta l-flus, imbagħad spiċċa qallu biex il-flus itjhom donazzjoni l-Partit Nazzjonalista u mhux iħallas lilu. L-eks Ministru qal li Gaffarena kien konoxxenza tal-familja u żied li eventwalment ta' donazzjoni l-Partit Nazzjonalista, xi ħaġa li qatt ma ddikjara qabel staqsietu il-Gazzetta. Sigħat wara li ħarġet l-istorja, il-Malta Today staqsiet il Simon Busuttil dwar dan il-każ. Busuttil iddefenda kollox il-Joe Cassar tant li qal li Cassar ma ħax donazzjonijiet. Joe Cassar ma ħax donazzjoni, xtara karozza, that is crucial. Għaliex tagħmel differenza. Mistoqsi aktar dwar il-każ Busuttil qal li ma kienx biċċa tiegħu mingħand min xtara il-karozza Cassar. X'għamelu personali jekk xtara karozza t-tifla tiegħu u m'għand min xtra hija biċċa tiegħu. Taħsib differenti kien l-editur maniġerjali tal-Malta Today Xavier Balzan li b'reazzjoni għall-istorja iddikjara li Cassar għandu jirreżenja. U jien ngħid iva. Għax f'dal każ partikolari żamm mistur l-aħbar li hu rċieva karozza li mbagħad spiċċa jagħti donazzjoni ekwivalenti għal valur tal-karozza lil Partit Nazzjonalista. Żamm mistur li jiddikjara il ħaġa u apparti hekk ambarazza waħda sew lill-kap tal-oppożizzjoni. Sakemm il-kap tal-oppożizzjoni ma kienx jaf da kollu u żamm mistur ukoll dil ħaġa lill-medja. Minn din l-istorja kollha toħroġ ovvjament il-memorja tagħna għal dik il-frażi jew tista' tgħid famuża biex tiskonġa tkun pur.